Fit-tielet kwart tal-2025 il-prezzijiet tal-proprjetà fost il-pajjiżi msieħba fiż-żona euro żdiedu b'5.1% fuq bażi annwali u b'5.5% fl-Unjoni Ewropea. F'dan il-kuntest, fuq medda ta' sena, Malta reġistrat żieda ta' 5.7%, rata li tpoġġi lil pajjiż ftit ogħla mill-medja Ewropea, iżda fin-nofs tal-klassifika meta mqabbel ma' stati membri oħra. Il-Eurostat żied jgħid li meta mqabbel mat-tieni kwart tal-2025, il-prezzijiet tal-proprjetà f'Malta żdiedu b'1.6%, eżattament l-istess rata osservata kemm fiż-żona euro u kemm fl-Unjoni Ewropea. Madankollu ċerti pajjiżi raw żiediet ħafna aktar qawwija. L-ogħla tkabbir annwali fil-prezzijiet tal-proprjetà ġie reġistrat fl-Ungerija b'aktar minn 21%, segwita mill-Portugal b'żieda ta' 17.7% u l-Bulgarija bi 15.4%. Min-naħa l-oħra l-Finlandja kienet l-uniku pajjiż Ewropew li reġistrat tnaqqis fil-prezzijiet tal-proprjetà, 3.1% inqas meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. L-istatistika turi li fil-waqt li s-suq tal-proprjetà f'Malta qiegħed ikompli jikber, dan qiegħed jagħmlu pass aktar moderat u stabbli meta mqabbel ma' swieq oħra Ewropej li qed jesperjenzaw pressjonijiet ferm akbar minn Malta.